Gloria lil-Mulej, Gloria lil-Mulej. Natukom xejdulu. Nawguralkom il-festa tal-imħabba. Jalla tamlu ħafna mħabba u timxu ħafna b'imħabba, alleluja. Grazzi Ġesu, il-kol tisaw poġġi bil-qeda tisaħwa. Nilqawkom eżis aħwa ta' YouTube u Facebook u ta' televizjoni għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Kulħadd jitlob miegħi. Itolbu miegħi eżis aħwa. Biex l-Ispiritu Santu tassew ikellimna l-lejla u dak li ħanisimgħu, number one, ikun kollu mill-Mulej u li verament inħalluh ibidlilna qalbna. Għaliex inkella nkunu msiken aħna li nisimgħu imma mbagħad ma wettqux dak li nisimgħu. Spiritu Santu nitolbuk il-lejla biex inti tkellimna mill-kelma qaddisa tiegħek. Irrevelalna Mulej il-verità tal-kelma tiegħek Mulej. Għamel il-kelma tiegħek tidħol fil-qlub tagħna Mulej u għatini saħħa u grazzja u revelazzjoni biex dak li ħanisma mill-kelma tiegħek jibqa' miegħi, jidħol f'qalbi u jbiddilni u jitrasforma li ħajti biex insir nixbaħ dejjem iktar li s-Sidi Ġesu Kristu għal glorja tiegħek missier. Amen. Amen. Kulħadd jgħid it-talba warajja. Grazzi Ġesu. Il-kelma tiegħek hija ħajja u tieħla fija biex jitrasformani u nsir nixbaħ dejjem iktar lil Sidi Ġesu. Aħna nafu l-Iskrittura tajt li Alla ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu. Qabel ma nibda xi skrittura, ħanaqra l-kompożija li verament sabiħa, speċjalment għal din il-festa ta' San Valentinu. By the way, Valentinu kien jeżisti vera. Ma ħanaqralkom di, Mela, fi frar kulħadd jistenna il-festa tal-maħbubin li tiġi fl-14 tax-xahar. Mizzazax mistennija din, nkam il-gbar, mux mizzazax. Somma. Il-ħwienet kollha mimlija b'kartolini ta' kull qis, biqlub u fjuri ħomor u omos ħomor. Biex iħajru jixtru n-nies. Biex ikomplu jġennuhom parties kbar jorganizzaw dawn l-anġli kollha mħabba jiddevertu jixxalaw. Iżda ftit jaħsbu dawn l-imsejkna ta' din l-imbirka soċjetà li l-kbir Alla u l-maħbub tagħna huwa l-Valentinu fil-verità. Kemm iħobbok maħbub, kemm inħobbok maħbub tiegħi. Li mit-tarija u għal kulħadd. Fuq zog ta' siġra msallab, int żgur ma titħaq bħadd. Wow. Xem għalfejn tkun dal-ġurnata li tissejjaħ tal-maħbubin. Iżda kull jum mill-bidu sa tmiem, kulħadd jirrispetta juħobb lil xulxin. Grazzi Mulej tal-li inti il-Valentinu tiegħi. Amen. Grazzi Ġesu. Din hija poeżija ta' waħda Teresa minn kitibha Proset. Gloria l-Mulej. Ħammarru fl-Iskrittura fil-passaġġ li min jaf kemm il-darba nqara. Aqta' liema. Liema taħsbu? L-ewwel Korintin kapitlu 13. Halleluja! U għandna house rabiħ. Amen. L-ewwel Korintin 13. Ma naħsibx li hawn persuna fid-dinja li
ما تشتقش للضوء المحبة. ما ريدش نكون تكنيكو وتيولوجيكو زيت الليلة، بيوتوست ريد نكون اكتر براتيكو. علاش؟ المحبة مش حاجة، أنا نمبر 1 المحبة تجي مسميها حفلة، يسموها حفلة فوق المحبة. لاف ايلاند، لاف فيست، bosta affarijiet imma ma msejħin għall-imħabba. Però hija xi ħaġa ta' kif jgħidu bl-Ingliż, ma nafx jien espressjoni bil-Malti, oxymoron. Ġiet smajtu dik l-espressjoni oxymoron, Pawlipedia qiegħed. X'inhi l-kelma bil-Malti oxymoron, brother? Kontradizzjoni. Għaliex aħna tnejxu f'soċjetà li il-kelma mħabba tant ġiet msemmija u mdaqqa u aħseb qegħdin ngħixu wkoll fi żminijiet fejn l-imħabba l-inqas li qed timmanifesta. Iktar nitkellmu fuq l-imħabba u iktar inqas l-imħabba fil-vera sens ta' madwarna u xi drabi anka sfortunatament fostna inqas narawha timmanifesta. Ħanaqraw l-ewwel Korintin għaliex imbagħad naqraw xtejn l-Iskrittura rigward il-jiem li aħna inti qed ngħixu. L-ewwel Korintin 13 vers 4. L-imħabba. L-imħabba taf tistabar, tieħu paċenzja. Infatti, nista' neqafin. Għaliex ta' spiss kintom tinnotaw. L-iktar erja, jiena nista' ngħidha għalija, l-iktar erja li l-imħabba tiegħi tiġi ttestjata hija fl-erja tal-paċenzja. Paċenzja meta s-suq. Paċenzja meta tmur tixtri. Paċenzja meta tirkeb tal-linja. Paċenzja ma' tfal. Paċenzja mal-mara u l-mara miegħek, mar-raġel. Paċenzja ma' ċertu kummenti li jiġu miktuba fuq il-Facebook. Paċenzja, ingrazzja Alla, jiena ma tantx għandi xi ngħid, imma ħafna drabi tittuħu paċenzja ħafna ma dawk li jgħidulhom l-in-laws, il-kunjati u l-kunjatu. Ingrazzja Alla vera minn qalbi mhux biex nimlihom bix-xema, imma sew il-kunjata u l-kunjatu u ma ta' barka għalija u għal-marti u għall-uliedi. Paċenzja kontinwament. Paċenzja ma'ko. U intom miegħi. Only fair. Toqgħodx gerger. Only fair. Però intom ġiluna tajtu jekk inti ma tipprattikax l-imħabba, kif ħad tkun taf li tħobb? Kif tkun taf li tħobb? Għax just state I love you bro? You I love you sis? You I love you hun? You għax I love you għax għandi l-free fett? Issa tal-limnija. Ma tafux li jagħmlu metamorfosi u xi kultant isiru ġerati dawk il-frifet. Allora din imbirka maħabba li Alla rebaħ id-dinja biha, kemm differenti mill-imħabba li jiena u inti ta' spiss naħsbu fuqha.
m'għandix għalfejn noqgħod nitkellem ħafna teknika, però hemm erba' tipi ta' mħabba. L-imħabba Alla, l-imħabba Alla li hija mħabba perfetta u bla kondizzjoni. L-imħabba bejn il-maħbubin, l-imħabba tal-ħass u t-textix. Li jiena u inti kollha kemm aħna ġejna biha. Għax kieku ma kien hemmx textix u ħass, kieku ma kien isir xejn. Nista' ngħidilkom x'jgħidulu bil-Malti u bit-Taljan u bil-Grek, jgħidula eros. Sewwa, l-oħra jgħidulu agape. Għandek l-imħabba mbagħad lejn l-aħma. Imħabba estorge. Imħabba bej ħu u ieħor. Għandek mbagħad l-imħabba l-estorge tal-familja, skużawni. Mbagħad għandek l-imħabba Fileo. Infatti il-kelma Filadelfia, il-Knisja ta' Filadelfia, supposta l-imħabba kienet jisimha River of Love. Suppost jiena u inti nimmanifestaw l-imħabba. Alleluja. Grazzi Ġesu. L-imħabba taf tistabar. Il-mħabba hija paċenzjuża. Ħares lejn dak taħdejk, jew dik taħdejk. Ħu paċenzja. U ħu paċenzja naqra iktar. Għid il-verità. Kemm tuħu paċenzja b'dak taħdejk? Aħna, ma x'paċenzja ta' ġob. Mhux ta' ġob, il-paċenzja ta' Kristu jrid ikollok. Bħalma huwa paċenzjuż miegħek u miegħi. L-imħabba taf tistabar u tħen. Isimgħu intom qed tindunaw daw li meta nibda il-mulej kellimni ħafna minn din l-iskrittura għaliex l-iktar nies li nardnu paċenzja bihom hija l-iktar nies viċin tiegħek. Tal-nies viċin tiegħek iktar ħadu tħobbhom kemm tħobbhom, tammirhom kemm tammirhom, tiffansjhom kemm tiffansjhom, tuħu pjaċir kemm tuħu pjaċir bihom, huma l-iktar li ħadu paċenzja bihom. U ġeneralment ħajkunu l-mara tiegħek jew ir-raġel tiegħek u woliedek. Imma għax tħobbhom vera, tu paċenzja. Tidnejlek x'naħseb jien? Skont l-iskrittura dan. Jiena nemmen li min m'għandux paċenzja mhux vera jħobb. Jekk inti qabżitlek u ġbajt, inti taħseb li il-Kristjani li jiddivorzjaw u jisseparaw u jkissru żwieġi tagħhom, taħseb li mxew bil-paċenzja? Għaddejt għal-Kristjani, mhux għad-dinja. Għal-Kristjani, meta inti għandek 50% ta' żwieġijiet anka meta ngħid Kristjani, Kattoliċi, Ortodossi, Protestanti, Evangeliċi, huma minnhom dak li jgħidu li nħobbu l-bambin. Aħna ngħidu l-molej għax issa minna gratola. Ma mhux dak ta'. U hekk jxaqlu l-molej għax kiber m'għandux imbennuh. Imma meta inti tara skritturi bħalissa qisna magna din li niżlin, irrid inkun prattiku magħkom. Meta inti tara l-aġir bejn il-Kristjani, m'hemm bżonn nidħol f'ħafna dettall. Taf x'tonqos? L-imħabba.
U m'hemm bżonn nitkellem f'affarijiet kbar ta' tradiment, ġagbinizmu, tajjir, kompetizzjoni. Għax għandi għalfejn insemmi dak. Għax dak anke d-dinja tarfu. Kif ikollu ċans jew ikollha ċans, ħatik daqqa ta' sejf u meta m'intix qed tħares, mhux letteralment, hopefully. Għaliex? X'memx imħabba huwa. ħafna mill-knejjes li Ġesu tkellem fl-Apokalissi tilfu l-imħabba lejn Alla. Taf kemm faċli li tibda tħobb il-ministeru li tagħmel għal Alla u tirreplejsjah mill-imħabba lejn Alla. Ħanna ġanejda di. Taf kemm faċli li tibda tħobb il-pulptu, l-attenzjoni, il-views, il-likes, il-shares li qed tagħmel għal Alla iktar mill-li vera tħobb lil Alla. Ambizzjoni egoista. U kulħadd ovvjament iwaħħal f'Alla. U Alla qalli. U kieku kelli mela. L-imħabba mhijiex għajjura. Taħseb li għawejra, taħsbu li għawejra bej il-Kristjani. Jekk inti taħseb li għawejra bej il-Kristjani u l-idej. Lord help us. Mux għad nitkellem għad-dinja ta' għal dawk li tidu tkun tafu xi tfisser id-dinja ġifieri dawk li m'għandhomx il-Kristu. Għal dawk li għaw li jgħidu jien ta' Ġesu, jien imbulet meġdi, jiena mimli bil-Spiritu Santu, jiena nimxi mal-Bibja. Ix-xitanja fil-Bibja aktar minni u minnek, ta'? Fi 30 sena taħsbu li jiena rajt ejra bej l-aqwa. Xiġi għal-bniedem jitradixxi l-ħuħ u l-loħtu u l-dawk li jagħmlu l-ġid miegħu jew magħhom. Għaliex naqset l-imħabba. Kompletament. Bħalma tafu ħafna minnkom Alla lili bil-grazzja tiegħu meta żejjaħli biex immur taħt il-qaddej tiegħu kienet ħejgin li sallu minn-ġurnata għadni daħtik il-ministeru, ġejt imtella, imrobbi, ordnat u minbawt. La tlaqt u laqqas supervjajt u laqqas ħatta ta' fuqi, kontra fuqi. F'ordni, l-ordni toġob l-Alla. Fejn hemm l-ordni hemm Alla. Fejn m'hemmx l-ordni hemm ħafna affarijiet. Malla warda torni. Dik nemmina b'mod assolut. Kien jgħid Kenneth Hagin, kien jgħid meta inti tidneb dejjem tidneb f'żewġ areas. Lejn Alla, l-imħabba tiegħek lejn Alla u l-imħabba tiegħek lejn Huk. Aħseb, forsi aħna faċli naħsbu x'għamel ħadd ieħor lili. Inti x'għamilt int lil ħadd ieħor. Kif aġixxejt? Meta inti kollok nies, dal-messaġġ għall-Kristjani mhux għad-dinja. Hekk suppost Kristjani li mal-ewwel opportunità li jkollu jew ikollha
hija li jġagbinak jgħid kontra tiegħek biħaġa ħamġek. Dak mimli bl-imħabba u ġvera. Ejja nkomplu naqra. L-ewwel Ġwanni 4 vers 8, il-Bibja tgħid Alla huwa imħabba. L-imħabba mhix għajjura, ma tintefaħx. Mhix gburija, mhix superbja. Ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Ma tagħmilx dak li mhuwiex xieraq. Inti dejjem tfittex tagħmel dak li huwa xieraq quddiem Alla? Anka meta mhux popolari, jista' jkun li intu l-unika wieħed biss li qed tagħmelha. Jew tajt mhux kulħadd jagħmel hekk. Tiġġustifika lilek innifsek biex jew inkella tolli d-dnub ta' ħuk biex id-dnub tiegħek jidher żgħir. Jew ta' oħtok, ovvjament. Ma tfittix dak li huwa tagħha, ma tinkorlax, ma tirrabjax jiġifieri, ma żommx f'qalba għad-denni. Nista' nagħmilkom konferenza ta' Kristjani li jintqajt magħhom u li nafu li għaddew minn ħajti. Ħfirtlu imma mela dak iż-żomm. Mela dak iż-żommu. Kemm kien sew? Kemm qal sew kienet Hagin? Meta l-bniedem jidneb, dejjem jidneb kontra Alla u kontra hu. Ma tiftaħarx, ma tifraħx bl-inġustizzja. Ġieli smajt xi ħadd xi nisrani li jħobb il-bambin. Laħqu Alla fl-aħħar. Jew nkella meta xi ħadd jimrat, xi ħuk jimrat jew oħtok, dak taf għaliex hu. Għax fl-aħħar Alla laħqu. Fejn l-imħabba mulej? Fejn l-imħabba vera? Ma l-imħabba tifraħ fil-verità, tifraħ fis-sewwa. Kollox tader, kollox temmen, kollox ittama u kollox tissapporti. L-imħabba talla, ismaħħa, ħanżida jiena namplifika. L-imħabba talla fik ma tintemqat. Romani kapitlu 5 vers 5, Pawlu jgħid li l-imħabba talla ġiet imsawba f'qalbna permezz tal-Ispiritu Santu. Ġiet imsawba f'qalbi permezz tal-Ispiritu Santu. Jiena u inti m'għandniex nuqqas ta' mħabba. Jiena u inti huwa għandna nuqqas tal-manifestazzjoni tal-imħabba. Għaliex x'jagħtik Alla dak mod. X'timxi f'dak li jagħtik Alla huwa d-deċiżjoni tiegħek. L-imħabba talla jawwir tagħhom. L-imħabba talla jawwirt li tana fi Kristu Ġesu. U lilek u lili ħabna bla kondizzjoni. U jibqa' jħobbna anka meta tiżbalja.
U għalina ma naħsibx li għadha sek diffiċli biex tifhimha. Kemm minnkom għandkom ulidkom, għandkom tfa'. Tħobbuhom? Ġieli żbaljaw. Tħobbuhom xorta meta jiżbaljaw. Taf li dik l-imħabba Alla poġġja fik u fija biex inti tħobb il-ħuk bl-istess mod. Li anke jekk jiżbalja tibqa' tħobbu, anke jekk ma jaqbilx miegħek tibqa' tħobbu, anke jekk ma jidillekx li għamel jew għamli dak li rid int tibqa' tħobbu. Ma tgħid xejn u ma tagħmel xejn biex tipprova tkerħu, tħammġu, tkissru. Għandha likom xi ħaġa, skrittura li hija popolarissima, jekk inti mitlu mal-Bibja sew żgur. U jekk inti għamil ċertu korsi f'din dar, ismagħha, morru fi ktieb ta' Mattew 24. Ġesu ċanfar il-knejjes tiegħu fl-Apokalissi minn nuqqas ta' mħabba. L-imħabba vera, l-imħabba talla, miex feeling. Pero għal-kem ħafna kristjani fit-teorija jafu li suppost miex feeling, imma xorta jgħidu, għax inek inħoss, għax ek ħassejt, mela inti timxi bil-feeling. Jekk inti timxi bil-feeling, għabbat il-Bibja waħraqa. Jekk inti ta' Kristu, m'għandek l-ebda dritt timxi bl-ebda feeling. U l-imħabba talla ħadd irfislek il-kallijiet kollha tal-feelings. Għax ħafna drabi ħajkollha tmur kontra dak li tħoss. Help us, Lord. Mattew 24. Mela, fl-aħħar ta' żminijiet Ġesu qed jitkellem. Ikun hemm ħafna li jitfixklu. Jiġifieri jkun hemm ħafna li jiġu offenduti. Qabli hawn min qed jiġi offendut anke issa fatt li titkellem min. Ġesu offenda nies? Iva jew le? Ried joffendihom? Għal xi ħaġa ħażina biex joffendihom? Ma xorta ġew offenduti, vera. Ġifieri tagħmel x'tagħmel fil-ħajja. Tittamela deċiżjoni ma tistax toġob il kulħadd. Period. Number 1 tittamela deċiżjoni oħra, number 2 jew nkella number 1 tittoġob il-Alla. Number 3 tipprova tintoġob magħhom waħdok basta mhux akkost li inti tispiċċa toffendi lil-Alla. As simple as that. Il-pija Alla jħallik liberu rigward kif tħobbu lil min tħobb fuq rigward bażi ta' bosta livelli. Imma jekk jiena u inti vera nħobbu, irid nitgħallem l-imħabba ma tiġix awtomatika aħwa. Ara ħanejdikom xi tfisser. L-imħabba talla ma tiġix awtomatika. L-imħabba talla tikber fija. Trid teżerċita dak il-muskolu jissejjaħ maħabba tikber fija. Inti tkun kapaċitajt lilek nifsek dan iċ-ċuċ bħalissa u pereżempju daqqa ta' ponġajnieh. Imma l-imħabba titteżerċita l-imħabba minn flok tgħid God bless you, bro. I love you, I forgive him, Lord. I forgive him, I forgive, bless him, Lord. U tittejda minn qalbek. X'inkella qudiem ma tkun ipokritu. Min jagħmellek id-deni tixtieq tpattilu. Imma titteżerċa dak il-miskolu tal-imħabba u terġa' tagħmillu l-ġid. Aħseb f'xi ħadd li weġġek.
Jekk taraħ jew tara fil-bżonn. Bżonn mhux għax tixtieqlu kazza kafe biss. Jew imma fil-bżonn bżonn. Tidnejlek ħanejkom xi ħaġa. Mela ħalli ma nagħmlux fuq livell ministerjali, ħanamlu fuq livell ta' kuljum. Mela inti tixtri għan tal-grocer. Hawnhekk għandna tal-grocer. Jew ħalli ma ngħidu għandna mechanics hawn, għandna mechanics. Mela ħażem minn mechanics, ħalli ma jħuħat għalha. Mela inti mort għand il-mechanic. U dal-mechanic ħuk fi Kristu. Ma sfortunatament ma nsertax laqwa mill-mechanics li għandna. Kemm iħobb il-mulej. Ma tantx huwa mechanic tajjeb, imma jħobb il-mulej. Jista' jkun? Jista' jkun. Sewwa? U inti mort bil-karozza biex isewwielek u minflok sewwielek kisserilek iktar. Għax qatt jessperimentalek fuq il-karozza. With love. Inti l-ewwel opportunità xi ħadd iġi jgħidlek isma' inti taf xi mekkanik. X'ħad tagħmel? Ħa taqla l-ħama ta' ħuk u għajja ma jfettilekx tersaq le għax ikissillek il-karozza. U tiġi bejħaltej. X'tagħmel biex inti timxi bil-mħabba? Jista' jkun li dak forsi ma ħademlekx tajjeb fuq il-karozza mhux għax irid, għax jista' jkun għadu qed jikber, qed jesperimenta. Bħalma awtobba għadhomjesperimentaw. U xorta tmur għandhom mhux vera. Għalhekk jgħidulhom practitioners, they practice on you. Kemm imorru nies għand tobba wara li jkunu xorta ġew b'mod mediku mankati. Xorta tmur u xorta taħlef għal dak li għallek. U probably selħek. Anti għal dak il-ħuk mekkanik u tista' tuża eżempju simili. Ħadd ħamġu, ħadd għamillu d-deni. Jew ma tgħid xejn. Jew nkella tgħid xi ħaġa pożittiva. Biex timxi bil-mħabba. Ħalli ma tidnimx quddiem Alla. Jew inkella inti il-persuna li forsi ma qbilx miegħu jew magħha kif kellek l-opportunità ċempel ta' xi ħadd isma' ħanejlek xi ħaġa ta'. ħanejlek dak x'għamilli. Sa nafsi, dal-persuna x'għandu x'jeżel. Ħanejlek għaliex jiena fejn l-imħabba? Darba xi ħadd aħna bħalissa nitkellmu fuq revival. U meta inti tara l-iskrittura l-ewwel revival ħaresna lejh il-ġimgħa l-oħra. Rajna l-Atti tal-Apostli l-ewwel revival. Meta revival verament jiġi, waħda mill-manifestazzjonijiet tangibbli ta' revival huwa l-imħabba bejn l-aħwa. Jista' jkun għandek bosta nies ġo knejjes irrelevanti tal-liema denominazzjoni bħalissa, imma ma hemmx imħabba u huma mejtin fl-imħabba u għandhom bżonn revival aw minn spiritwali fl-imħabba tal-Alla? 100%. Ara xi tajt l-iskrittura, Mattew 24. U jkun hemm ħafna li jitfixklu joffendu ruħhom jieħdu għalihom. U jittradixxu lil xulxin u mbagħad u jinbagħdu bejniethom. U jumu bosta profeti folozz u jqarqu b'ħafna nies. Joktor il-ħażen u għalhekk li mħabba tal-Kristjani mhux tad-dinja ta'. Il-kelma agape.
المحبة tal-Kristjani tibret f'ħafna. Thank you. Din l-iskrittura qed titwettaq bħalissa. Kif idawwar wiċċ uħuk, int lest tiġġagbinaħ. Tgħid xi ħaġa kontra tiegħu xi kelma żejda. Taħseb li qed timxi bl-imħabba? Tiktub tal-Apokalissi 2, Ġesu iċċanfar il-Knisja għaliex abbandonat l-ewwel imħabba. U di dejjem inxebbaħa ma' meta bniedem isir Kristjan. Tiftakru għal-ġurnata li isir Kristjan inti verament olli dejk. Tiftakru għal-ġurnata li verament int kont konxju, jiena niftakara ċarissima l-ewwel ta' Ġunju fl-1995, 1995. Dik il-ġurnata niftakara ċara kon ġewwa Houston, Texas, inżel tal-kubtejja ħdej jissodda waqt il-Ġesu Kristu jiġi f'ħajtu jisalvani. Kif qomt minn fuq kubtejja, mort u bdejt inħobb il-kulħadd quddiem għajnejja. Ħassejt imħabba l-kulħadd. Sakemm bdew jirfsu l-kallijiet. U l-imħabba tiegħi bdiet tiġi ttestja ta' waħda nobis. L-ewwel imħabba lej Kristu u l-ewwel imħabba anke li inti tibda timmanifesta lej l-aħwa hija dik meta inti titwieled miġdid. Imma xiġi l-għadu jinqeda bil-ċirkusstanzi tal-ħajja u jipprova jberridlek u joqtollok l-imħabba. Meta l-imħabba tal-Kristjani tibret, hemm bżonn revival aħwa. Hemm bżonn revival. Il-ġlied, l-argumenti, piki. Kattiverja, klim kattiv kontra ħuk u oħtok. Il-pastor tiegħek. Fejn għandna mħabba? Klim biex tivvendika u tħammeġ. Fejn għandna mħabba? Ma tistax tbiddel il-ħadd ieħor, tista' tbiddel biss ilek innifsek. U sal-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid meta nerġgħu nintaqgħu bil-grazzja t'Alla, ħajkolkom turruna okkażjonijiet biex inti tgħid kelma żejda fuq uħuk u fuq oħtok. Għax mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fuq. Meta Alla jitkellem fuq l-imħabba fl-Skrittura, ovvjament ħadd minnkom ma smajtux il-Vanġelu li Ġesu Alla li tant ħabb id-dinja. Għaliex għax ħabbitu lura. Għalhekk ħabbna Alla aħna ħabbejnieh. Għax konna saw daqshekk lovable. Did God love us because we were lovable? Skrittura tgħidlek aħna waqt li konna għandna midinbin noffenduh Alla ħabbek lili u lilek. Waħda mit-talb tiegħek Kristjan. Jekk inti ġenwin, mhux perfett, ġenwin. Mulej għallimni nħobb kif tħobb int. U ħanejdlek, do you know what will do that? Taf x'tamillek? Ħassal bek. Imħabba veru ħassal bek. L-espressjoni tal-imħabba vera perfetta jissallab ma' salib. U bl-ebda garanzija li ħajrċivi xi daqqatra mħabba lura. Meta Alla jgħidlek jien inħobbok, ara l-Kristjan jgħidlek inħobbok bro, inħobbok sis,
għax inħobb dak li jiena nieħu nakkwista meta nkun miegħek. Hekk jħobbu l-Kristjani. U anke l-Kristjani li jaqraw il-Bibja. U jikkwotaw il-verġi u l-kapitli. Hekk jħobbu. Inħobbok għax ittini pjattaforma. Inħobbok għax għandi l-videos fuq il-YouTube. Inħobbok għax ħallejtni naqda fi knisja. Inħobbok għax għamilt li pjaċir. Inħobbok. Dik mhux l-mħabba Alla, dik hija mħabba egoista. Nismaw l-mħabba Alla. Inħobbok tfisser dan Alla jgħid lilek. Għax jien committed lejk. Mhux għax int committed lejja, għax jien committed lejk. Meta inti għandek għajn nagħmlu mod. Dil-ġimgħa tkellimt ma' mara li ilha segwi dan il-ministeru ma nafx kemm ilha 12 sena, kemm ilha segwi 10 snin. 7 snin mill-inqas, 7 snin mill-inqas. Tara l-videos illum parti mir River of Love. Miż-żewġa ir-raġel li kellha talaqa, abbandona għal-bila li jsiru ħafna, kedi mhix xi ħaġa ġdida. Imma Alla għallima tħobbu xorta. U taħfirlu xorta. Anka wara għal-bila ħafna drabi. Issa quddiem Alla kellha dritt kaput. Xi Bibja tgħidlek Alla jagħti dritt għall-adulteru li tsib. Imma tħabbix rasek jekk inti m'intix fil-kategorija. Issa llum kreatura fi ġdida fi Kristu, imma ħanilkom x'għamel. Da xorta tilqa'. Imma mmirajta meta qajtlina xorta ħfirklu. U xorta tajtu ċans. Issa di Alla ma jirrekjedix minna. Jirrekjedi minnek jekk irżewġek jew martek tiżbalja, jirrekjedi dik li tipprova tirrekonċilja l-ewwel. Imma jekk ikompli jew tkompli f'ħajja ta' adulteru, dak kaput. Jekk kompli. Imma di l-mara qalet jiena kont dal-esta li nieħdu lura. Alla ma jirrekjedix minna dik. Mhix faċli. Però ovvjament, relazzjoni bħal dik ħad tkun diffiċli biex topera u taħdem għaliex inti ma tistax tkun qed torqod mad-demonju. Sewwa? Għax ovvjament inti qed timxi lejn Alla u l-oħra qed timxi lejn l-infern, jew bil-kontra, sewwa. Qed ngħidilkom din dan għaliex meta l-imħabba Alla vera taħdem, l-imħabba ma tispiċċa qatt. L-imħabba Alla paċenzjuża. L-imħabba Alla sofri. Sofra Ġesu? L-imħabba Alla fik u fija ħat iswilek kollox. L-imħabba Alla fik u fija ħajkonna nagħmlu l-ġid minn nagħmellek id-deni. Meta Alla jgħidlek jien nħobbok tfisser jien committed lejk. Il-bniedem jien nħobbok sakemm nixba'. Il-bniedem kull ma jagħmel huwa dejjem temporanju, dak li jagħmel Alla biss jibqa' dejjem. Il-bniedem jgħidlek inħobbok basta ma. Alla jgħidlek inħobbok anka jekk. Il-bniedem jħobbok bil-kondizzjoni, Alla jħobbok bla kondizzjoni. Meta tiżbalja l-bniedem jerġa' ġettak u jarmik u jgħajrek biha. Alla qatt ma jerġa' jsemmija. Anke jekk tiżbalja ibni nħobbok xorta. Anke jekk tiżbalja binti ma nirreġġettak qatt. Kemm id-differenza l-imħabba tal-bniedem mill-imħabba tal-Alla? Kemm għandna xi tagħmlu? Ħenna li nagħmlu lejn? Dawk li fil-ħajja inti tintaqa' bosta magħhom meta jgħidulek inħobbok li qed jgħidulek huwa mhux I love you, I like you.
today, tomorrow I may not like you. Unuħu pjaċir miegħek għax jien qed nigwadanja minna. Nħobb kif inħossni. Sabiħ għalli tħossok tajjeb, imma għalhekk tħobbu, għalhekk tħobba. Għax inti tħossok aħjar. L-imħabba falsa tispiċċa titradik u tiddiżappuntak. Immek għandu jkun għax xej tal-bniedem, m'hemm xej il-bniedem jista' jagħmel huwa perfett. Xej. Alla biss jista' jkun perfett. L-imħabba talla tibqa' sejra anka meta ma tħobbux lura. Kont taf din int? Alla jħobbok għax tħobbu. Alla jħobbok anka meta ma konx tħobbu. L-imħabba vera qatt ma taqta' qalba minnek. U dejjem tibqa' tittama l-aħjar għalik. Grazzi Ġesu. Xi ħaġa tal-aġeb illi ben il-ħali. Meta talaq minn dar missieru. Tradiħ. Bil-Ingliż shamed him. Serqu. Umiljaħ. Xtajdlek? Il-missier baqa jħobbu, baqa jisajjaħlu ibnu u baqa jistennije. U meta ġilura ma sammillux nub wieħed mill-li għamil. Miż-żewġin. U dawk li tridu tibqgħu miż-żewġin. Jekk jiżbalja żewġek, aħfer. U terġax issemmielu. Jekk tiżbalja martek, aħfer. U terġax issemmiela. Għax alla l-missier jekk għamel miegħek. Aħwa jekk ħuk żbalja miegħek weġġek. Wis probabbli mhux għax irid iweġġek. Għax baħnan bħalek. Jew baħnana bħalek. Jekk weġġek mhux appostax. Għax bniedem. Aħfillu. U terġax issemmija. Ħalli timmanifesta l-imħabba tal-Alla bħal dak li hu stess ħabb lilek. Oh Lord, imħabba vera tirriskja kollox. Kemm differenza mill-imħabba ta' San Valentino din? Issa l-istorja vera ta' San Valentino dan infatti kien Ministru tal-Vanġelu li fi żmien tal-Imperatur Claudius fit-tielet ċentenarju madwar 260 sena wara Kristu. L-Imperatur qal li il-soldati ma jistgħux jiżżewġu iktar għax aħjar ikunu single, imma kien hemm minnhom li kellhom l-arusa u ħabbuha u rridu jiżżewġuha. U dan ovvjament iġġiela tad-dritt tagħhom li għandhom dritt jinħabbu jiżżewġu u l-Imperatur ħada kontra tiegħu u qatluh. Imma almenu qatluh għax trid iħobb u qatluh għax għall-imħabba. Jiġifieri ma kien l-istorja ta' San Valentino mhix kera xi ħaġa sabiħa kieku. Sewwa l-imħabba tal-lamma irriskjat kollox għalik. Halleluja. Anka lesta s-sofri għalik. Ta' fejn ara l-imħabba tal-la? U mhux faċli da. Meta inti għandek il-ħuk qed isofri. Tuħu paċenzja bih, tuħu ħsiebu l-raġel tiegħek, tuħu ħsiebu. Tidnejlek fejn ara l-imħabba? Fej per eżempju mara żewġa fuq wheelchair. Jew bil-kontra l-mara fuq wheelchair. Aħna nemmnu fil-fejqan u kompli jemmen fil-fejqan għax nemmen 100% li Alla jrid ifejqek. Imma sa dan it-tant kemm tiġi eżerċitata mħabba
Nara ngħidlek fejn nara mħabba? Fejn ir-raġel ma jistax jikol ċertu ikel. U l-marti toqgħod issajjarlu l-ikel li jaqbel miegħu għax tirriskja li jekk jikol xi ħaġa minn barra joqtlu. Dik l-imħabba. L-imħabba hija dak ir-raġel li qed jieħu paċenzja avolja l-marata fis-suq imma ma tiġi is-suq. Għaw xi ħadd onest qed jolli dej. Għalkemm ta' fis-suq ma tiġi is-suq. Allura r-raġel bil-paċenzja mhux għax iħoss u għax jieħu pjaċir bil-fors neċessarjament, imma l-imħabba tirrikjedi ħu paċenzja għal ħalqek jiswilek ikun tajjeb għalik sewwa u wassala with a smile. God bless you, darling. Għalix, għax l-imħabba hija sagrifiċċji żgħar li inti tagħmel kull jum. Tiġi l-imħabba? L-imħabba hija li għandha 3 tfal, Ġoza, Mikajas u Gordon, u titissar 3 tikliet differenti. Jew nkella l-imħabba tagħhom u anke missier fejn għandhom festa, mistednin festa ma jistax imorru għalihom għax wieħed mit-tfal marad. U jitilfu dak il-festa li tant kilhom jistennew ġejja u libsu u xtraw libsa biex jisanżnu ma fil-darba ħatepax tifel ma jiflaħx. Dik l-imħabba. Dik l-imħabba li għandha bżonn is-soċjetà tagħna. Dik li tagħmel soċjetà b'saħħitha. Mhux l-imħabba tat-textix, imħabba fjakka fake. X'tagħmel knisja b'saħħitha? Li ma jiżbalja ħadd ma teżistix. Għax Kristjani perfetti ma teżistix. X'tagħmel familja b'saħħitha? Żbalja hija, jew waqqa, jew weġġa, jew għandu bżonn il-Knisja ddur u tgħinu. Mhux tkissru iktar. Jew taqlalu l-ħama, jew tmur timmala famaħ fuq Facebook. U taqlan l-istejjer kontra tiegħu jew kontra tagħha jew kontra tagħhom. Jew kontra Knisja. Kemm hawn min jgħid li jiena nħobb il-Ġesu jattakka r-River of Love. Huma friends miegħek fuq il-Facebook. Taħseb li huma friends mal-mulej. Don't friends whom God does not friends. Għax ngħidilkom jiena pubblikament ħalli ġek xagħti akkażakom għax il-pastor li qed jgħid kif għallek. Sewak, you're right. And he's right. Taf xejn l-iskrittura? Min uħobb lill-Alla, Alla jafu. Whoever loves God is known by God. So if I love God, I should not love what God hates. And I don't call you friend. Għax kulħadd faċli jgħidlek, I love you, brother. Yeah, you love me, sure. Mux l-ewwel darba li smajt testimonjanza ta' nies li mietu jew alla tom esperjenzi soprannaturali u marru l-ġenna. Jibatom lura. Żewġ mistoqsijiet bosta nies jgħidu simili, testimonjanzi simili. Number 1, x'għamilt b'Ġesu ibni. X'għamilt b'Ġesu ibni. Għal-Kristjani għedni, mhux għad-dinja,
għal dawk li huma Kristjani u jmutu b'xi mod jew fuq mejda tal-operazzjoni jew xi accident. U Alla jibgħathomlu jgħidulhom x'għamilt bibni Ġesu. Jiġifieri x'għandartu l-Ġesu l-ibni. It-tieni ħaġa kemm ħabbejt. Taħseb li jħobb dak il-Kristjan li jivvalenak biex tobot li lilek biss. Jivvalenak b'tali mod biex inti tispiċċa tobot lil min li lilek għamillek il-ġid. Ħana nerġa' ngħidha din. Taħseb li jħobb dik il-persuna jew dik il-persuna li marret tgħid kontra dak il-brother u kontra dik is-sister. Ivvalenat li ma' min iggożipjat u vvalenat lil dik il-barra kontra mar oħra li dik il-mara li la ġiet għamlitilha. Taħseb li dik hija l-imħabba ta' Kristu? Taħseb li l-ġisem ta' Kristu qiegħed f'kundizzjoni tajba? Però għal din l-imħabba Ġesu jsaħlek u lili. Dil-ġimgħa la issa nitkellmu fuqha, Alla ħajprovak, ħajttestjak. Ħajtik opportunitajiet biex timxi bil-imħabba ma' xi ħadd li jweġġek, jinsuluntak, offendik. Inta mitlu l-ġid u pattijulek bid-deni u Alla ħajtik opportunità biex turi l-imħabba talla. Get ready. Għaliex xejn Ġesu. Min dan id-dinja taraf li intom tiegħi. Mill-imħabba lejn xi. Illum il-Facebook jikkundanna ruxmata Kristjani li qegħdin fil-periklu tal-infern. Għax minflok jaraw imħabba bejnietom jaraw tajjir, insulti u attakki. Fuq Facebook. YouTube. Instagram. Il-Facebook għandu l-potenzjal li battu ruxmata nis l-infern. Inkluż li morru l-knejjes. Għax apparti li diġà midnu f'qalbek għax jekk inti tobgħod il-ħuk il-bibetejlek inti qtiltu f'qalbek u l-ebda qattil ma jidħol fil-ġenna. Parti minn hekk qed tkun ta' skandlu xkiel ukoll għall-bosta minn qed jaqraw il-post tiegħek. Mbagħad tiġi tgħid li jiena nħobbu l-Alla. Ejwa. Ma għandix dubju. Halleluja. X'inhi l-imħabba? L-imħabba hija tweġġa' u terġa' tħobb u terġa' tagħti ċans. Għax hekk Alla jagħmel miegħi u miegħek. Taħfer u tbierek. U din hija l-imħabba li wera Alla miegħi u miegħek. U minni jistenna l-istess maħuti. Faċli? Le. Din mhix imħabba li inti tikkwista billi taqra l-kodba ta'? Trid qatta' ħin ma' dak li huwa mħabba. Titqatta' miegħu ħin. Biex dik l-imħabba li poġġa fik tiġi imqanqla ħalli topera u timmanifesta fik. Ġesu ħan nispiċċaw hawnhekk. Ġesu kien tradut. Mhux minn Pilatu ta' kien tradut. Minn dawk li ħab. Minn dawk li min jaf kemm qalulu lest li mmut għalik. Minn dak li qalulu lest li nieħu bullet għalik. Lest li nieħu xabla għalija ġafija milli jagħtu għalilek.
Mawx bħalek mulej. Kemm inti tajjeb. U fil-ħin tal-prova kollha tradewh u abbandonaw. U ħanejdlek x'opportunità kellu biex jgħid, Father, forget it. Let them go all to hell. And he would have been righteous, just. X'tentazzjoni kellu il-mulej? X'tentazzjoni il-mulej kellu? Min dawk li tant għanna u ħabbu tmom u għallimhom u ħab paċenzja bihom u qatt ma kkundannahom u qatt ma offendihom ħlif ġid u traduh. Tidnejlek? L-istess ħajja ta' Kristu tittejx int. Dak li għadda Kristu tittaddi minnu int. Mbagħad tkun taf jekk għadek x'kapaċi tibqa' tħobb. Pero ħanejdlek, jekk teleb u tirbaħ fil-Getsemani, il-post fejn tiġi masur. Jekk teleb u tirbaħ hemm, is-salib isir it-tron tiegħek. U l-qawmin mill-mewt isir il-kuruna fuq rasek. Meta inti tiġi masur u l-imħabba tiegħek qed tiġi testjata. U titlaq il-żewġek, titlaq il-martek, titlaq il-ulidek, titlaq il-knisja, titlaq il-pas, għax weġġawk, għax offenduk, għax ħadd għalik. Irrealizza dak li. Mulej l-imħabba tiegħi bħalissa tiġi testjata. Big time. And I have to pass this test. I have to. Because I'm a man of covenant. I'm a man of love. Love is commitment. L-imħabba hija paċenzjuża. L-imħabba ma tiqafx tkun paċenzjuża, issa xbajt, ħadd biżżejjed paċenzja. Le, erġa' hu paċenzja. Għad nitħassarni. Għax kollu għaddejt minnu, imma naf li kħaj kolli nerġa' għaddi minnu. Għax dak huwa ċiklu tal-Kristjanizmu. Terġa' għaddi minnu. Ejja, fl-aħħar għaddejt. Le, reġa' ġej. ċiklu tal-ħajja. Imma ma kull test li tirbaħ hemm premju, hemm glorja, hemm il-grazzja tal-Alla tikber fuq ħajtek. Però mbagħad jiġi test ikbar, ma mbagħad jiġi premju ikbar. Aħna qegħdin fl-istaġun tal-premju. Imma jerġa' jiġi l-istaġun tas-salib. U jibqa' jiġi sakemm tibqa' ħaj, sakemm Alla jsejħlek. U jiena u inti għamilt deċiżjoni f'qalbek, jagħmilli x'għamilli hija oħti, ħanibqa' nħobbu xorta. Mhux ħanivvendikah, mhux ħanbattilu fid-deni, ħanbierku, ħanitlob għalih, ħanagħmillu l-ġid. Għandi ftit immur pereżempju nagħmel xi ħaġa l-ewwel hemm jew ma ħanejt xejn, ma rridx nivvendika l-ħab xejn bl-ebda mod. Jekk għamil da, jekk hawn xi ħadd minnkom għamiltu, jew qed taraw dal-messaġġ u għamiltu. Number one tittindem. Għax l-imħabba tiegħek birdet. L-imħabba tiegħek kienet falsa. Ma jekk ant għamiltu, għamel l-affarijiet sew. U jekk Alla tak l-opportunità biex tagħmel l-affarijiet sew, u l-ħuk qed le, għax ħuk batalik biex inkellmu, imma mbagħad xorta. Ma rridx naf, ma rridx inkellmek. Qod attent. Qod ħafna attent. Jekk oħtok batet għalik, biex tirranġa. Bħalma tgħid l-Iskrittura. U inti qedtilha le, jew eklu le l-ħuk. Qod attent.
ما تموتش وانت تصل قدام الله بيقلك. لا، għax kulħadd qiegħed f'passaġġ u mixja. U forsi llum oħtok weġġatek għax kienet txuċ bħalek u bħali. U l-għala ġiet f'sensija. U tgħidlek I'm sorry. Żbaljaj. U inti ġiet tgħid. Maħfura, maħfillek. Ħabex rasek daqslik qatt ma jara xejn. Dik li mħabba fejn tiġi manifestata skont xejn Mattew 5. Fej tiġi verament rikonċiljazzjoni. Xalla ma ġiex jgħidilna ġest inħobbok, Ġesu niżel minn fuq tron, ħassa li bata meta ma kellu għalfej jibati għal ħadd għax dan perfett. U ġie biex jirrikonċiljak lura mal-Missija. U din huwa l-Ministeru tiegħek u tiegħi għax jiena u inti rċevejna l-Ministeru ta' Rikonċiljazzjoni li huwa pratikament huwa bbażat fuq xiex? Fuq l-imħabba. Spiritu Santu kellem il-Knisja tiegħek. Aħdem fija u nuk li tgħid inti faċli tgħidha. Għax ħares lejja, ħares lej Ġesu. Jiena wkoll fil-passaġġ u fil-mixja bħalek qiegħed. Ħadd minna ma wasal. Jiena kull ma jiena l-postman bħal kull messaġġi ieħor għadalla. Hemm baxxi raslu. Kellek opportunità fejn min weġġek firt u fittixt li tagħmel il-ġid, tagħmelhom il-ġid. Naf li ċertu affarijiet imbagħad jirrikjedu żmien. Hemm affarijiet li jirrikjedu żmien. Jekk ovvjament mara qalbitha lil żewġa jew żewġa qalbha lil mara u jridu jaħfru sewwa hemm iż-żmien ta' rikonċiljazzjoni. Jekk brother weġġa l-brother u tradiħ jew weġġew ma nafx u forsi ta' iblaħ li kien għamillu xi ċuċċata u weġġaw il-brother li ieħor ukoll irid jaħfer, imma mbagħad terġa' tibda taħdmu fuq rikonċiljazzjoni. Aħna kollha umani, kollha għandna bżonn li maħabba Alla kontinwu. U x'għedtilkom fil-bidu? ħafna paċenzja. Ħafna. Kemm il-darba l-mulejtlu mhux ħanerġa' nagħmlu dan id-dnub u rġajt għamiltu. U reġa' ħafillek. U reġa' ma semmejulekx. Ibni taf kemm il-darba li hekk? Taf li qatt mejlek hekk. Binti taf kemm il-darba li mhux ħadamilha ġajt għamilta għax vera fattarta s-sar ġajt. Xi darba jlek hekk Alla. Kemm ma tajjeb il-mulej hu. Xi mħabba di? Xi mħabba di? Li mħabba li inti ġejt maħbub biha. U li mħabba li tinsab fik. U li inti tista' tgħid l-Alla għallimni nħobb bħalek. Darba ħan ispiċċa di u nitolbu. Fit-tieni gwerra dinjija kien hemm Kristjan ġenwin, missjonarju. U nazisti li kienu kattivi famużi kemm kienu attivi qabdu dal-Kristjan tafaħ fil-ċella u beda jittorturaħ. Dal-Kristjan ħares lejn dan is-soldat tan-Nazi u qallu inti taħseb li għandek il-power fuqi, u vera? Qallu l-power hija fidejja. Qallu għax waqt li qed tittorturani xorta waħda kapaċi nħares lejk u nħobbok u nitlob għalik. Qallu dik hija qawwa. Dik hija l-qawwa vera. Kapaċi tħobb u tagħmel il-ġid il-min weġġek. Fin-natural, forget it. Imma minn fejn tibda pastor, kif ħa nagħmilha? Ħajja kif tibda? Mulej, ejni nagħmilha.
الريد ما نعرفش كيف ما مريت. والمولاي يبدأ يوريك، بدأ يعلمك باس باس الإسبريتو سانتو ليعطيك القوة، مش باش كتشياتن، إما باش تحب بحال ما جيت محبوب. اطلب معي، اطلب معي. علي هذا المساج هو عارف أكتر ديفيشلي من اللي نتكلم فوق الدموني، فوق الهلسين، فوق الفيقان، فوق الفيدي، فوق الميراكلي. Dan li għal iktar wieħed diffiċli. Għax l-imħabba tal-lavera tirrekjedi tmut għalija nnifisha bħal ma għamel Ġesu nnifsu. ħadd iswilek kollox. Mhux ftit ta' jew ħafna, kollox. أين طلبة فمكين؟ من قلبك هيدي الطلبة ورايا. نخلو الإسبريتو سانتو يمشينا. سبيرتو قديس، سبيرتو سانتو، سبيرتو تاع المحبة الله. الكلمة تيعك تاعت مولاي اللي انتي صوبت في قلبي المحبة تيعك فيا بالإسبريتو سانتو. Grazzi tal-imħabba kbira li inti ħabbejtni bija, Mulej, li ma tikkondannanix, ma tirreġettanix, ma taqta' qalbek qatt minni. Grazzi li nagħmel x'nagħmel dejjem nistenni insibek hemm għax inti qatt ma titlaqni u qatt ma tabbandonani. Anke jekk niżbalja, Mulej, inti tkun hemm biex terġa' terfani. Mulej, xi mħabba din علمني نخاف حالك مولاي بالقوة الإسبريتو سانتو جسم. ديني على المحبة لتزس الستات الانفيرن، لمحبة لتزس الجنة، لمحبة لقايمة الجسم المويل، المحبة لابد مارت، لابد سخطة، لابد معمول ما يستيخدم كونتر دخل. علش هي على النفس مانيفستة فيها. أبا مسيح، أبا مسيح، علمنا الحب. كيف تحب انت؟ من قلبي متى نغفر لشخص قلبي نغفر من قلبي مش بالفم بس. فين hemm bżonn rikonċiljazzjoni għallimni mulej nimxi bil-mħabba vera mulej. Mhux imħabba fake tal-kliem biss, ma l-mħabba tal-fatti u tal-aġir. Jesus id-dominali ħajti qalbi moħħi ħsibieti. L-imħabba ma żommx il-kontijiet tal-ħażin. Mulej imbierek lil min weġġani u naħfrilhom. Imbierek lil min tradini, imbierek lil għajjarni, imbierekom, mulej, imbierekom. Għax x-xitana għamijom ma jafu xinu ma jagħmlu. Imma permezz tal-imħabba tiegħek iftaħlu għajnejk, iftħil għajnejk. Bħalma l-imħabba tiegħek tgħin li nara ċar. Mhux li kun ma kienx l-imħabba tiegħek mulej. Jien min ixaw. Żgur. Ġesu, inti ma rlibx id-dinja bil-qawwa, bil-mirakli,
بالترموتي وبالصيتي. انت قلبت الدنيا بالمحبة، قلبت الانفيرن وستت الانفيرن بالمحبة. ما محبة فيرا، مش محبة فيك، محبة فيرا اللي جاء من عطا المسيح. الليلة مولاي داو كلها لفرسي ما راوش المحبة في الغاية أخهم، ما يعرفوش في السر محبة مولاي. احنا وماني عشان انت المحبة فيرا. افتح لنا عينينا مولاي، داوك لي فرسي من داوك لي سباست خباوهم من فلوك انه جاوا بوزاتي رجتاتي اباندوناتي. علمنا مولاي، اخدى من فينا مولاي. جسو بولايتياي وولتياي، املا البوبلو تياك بالمحبة قديسة تياك فيرامنت جنوينة. جيب او من سبيريتوالي مولاي في البوبلو تياك، جيب او من سبيريتوالي في الكنيسة تياك، او من تل محبة الله. عاملوا داني الدمش مولاي لتولبوك في السم جزء كستو. Amen. Come sister, come and sing, come. كم شغلت الليلة انك بزون أو شغلت الملاي كلمك الليلة أو شغلت كلمة الملاي تاك شيخ سيب الملاي فين انت الليلة الله تيلك يريدك تمر توري المحبة ماضيك، يريدك تمر المحبة مداك تمر، يريدك مش تكلم شامل خازن يو شامل يو شاملو شيء مور أوريون بس المحبة شيء. بس كتورة في كتابة البروفيربي تيلك ام بروفيربيوم لما انت تعمل السوا بتمشي بمحبة فوق داخل يكون عمل لك قدني تتفج مار فوق راسه تفسر الفيري لما انت من وجهك تعمل له الجيد تجيبه تحت كونفنسيونة الاسبريتو سانتو ويجيله يرياليزا. علاش دا الراجل كن دأسك تايب مياي متى تنتمت له حزين؟ علاش دا المرأة دأسك خانينة وعملت الجيت متى هنا تنتوجهت وتجيبهم تحت كونفنسيون تحت كونفكشن تاع الاسبريتو سانتو. لا بالسخطيك ما تستاش، بالسخطية تياك ما نستاش، مش ديفيجلي امبوسيبل. ما احنا كريستياني سوبرناتورالي، احنا مولدا من الاسبريتو تالا سوبرناتورالي. المحبة اللي جاينا ماتيا هي محبة سوبرناتورالي. الصلاة خييني وليلي وليلك باش نعيشوا فيرامنت شمارة تاع المحبة سوبرناتورالي. امين. وهتسوي لك. امين. جلوريا لله. هللويا. ايا نقوموا كوشات الليل عندك بزون الطلب، كان عندك بزون تردادك حياتك للجسوم، كان عندك بزون فرصة تمر فوق برادر اللي يسكن لي اتاو يو سيستر اتاو لي فرصة كلكم شي تايدو نقص أبيل مر رنجا مر سكوزا روحك اطلب مغفرة وري لما بدأ سكيكو ما كاين شيء بخل ما المولاي يعمل مياه. امين. حنكانتاو دين الديسكا the mercy seat الترون تاع الخنينة تاع علاش؟ عش من البوجي فوق داك الترون يسمو محبة. امين. كنت عندك بزون الطلب اجري السستس قدام الارتال تاع المولاي. Run to the altar right now. If you need prayer right now, come quickly. Come. كان عندك بزون الطلب الفيقان اجري السستس.
face the power of the sin on my own. I didn't know of a place I could go where I could find a way to heal my wounded soul. He said that I could come into his presence without fear, into a holy place where his mercy hovers near. I'm running, I'm running, I'm running to the mercy seat where Jesus is calling. He said his grace could ever meet, his blood flow freely, it will provide the healing. I'm running to the mercy seat. I'm running to the mercy seat. I will live where a home has not been. We're lost in curse of a lifetime of sin. Love illusions, they never come true. I know it there a place of mercy for you. He said that I could come with his presence without fear, into his holy place where his presence hovers near. I'm running, I'm running, I'm running to the mercy seat where Jesus is calling. He said his grace could ever meet, his blood flow freely, it will provide the healing. Come running to the mercy seat. I'm running to the mercy seat. He said that I could come with his presence without fear, into the holy place where his mercy comes near. I'm running, come running to the mercy seat where Jesus is calling. He said his grace could cover me, his blood flow freely, it will provide a healing. Come running, come running, come running to the mercy seat where Jesus is calling. He said it's cover me, his blood flow free, we will
YouTube, Facebook u televizjoni. God bless you. We see you tomorrow morning. Narawkom għada fil-għodu l-paċi ma'kom eżiz aħwa. God bless you.